Inselmilkom. Illum it-tlieta 11 ta' Mejju nilqakom għal qudiesa u Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Ġesu, inti ppreparajt lid-dixxipli tiegħek għal grazzja u l-bidla f'ħajjithom li huma kienu ser jirċievu wara l-mewt u l-qawmien tiegħek. Imlina bl-Ispirtu Santu, ħalli nħalluh jibdel ħajjitna kif tixtieq inti. Isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna li Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla jifraħ dejjem il-poplu tiegħek biż-żożija mġedda ta' ruħu biex kif int sebbaħtna u ferraħtna mill-ġdid bil-grazzja tal-adozzjoni. Hekk ukoll b'qalbna qawwija fit-tama nistennew il-jum tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, il-folla tal-Filippin qamet kontra Pawlu u Sila. Il-maġistrati ċartulhom ħwejjiġhom u ordnaw li jsawtuhom bil-bsaten. Wara li tawhom xeba sewwa, tefgħuhom il-ħabs u taw ordni lill-assies biex iħarishom tajjeb. Kif irċieva ordni bħal din, l-assies tefagħhom il-ħabs il-ġewwa nett u qaflilhom saqajhom f'ċib tal-injam. Għal-ħabta ta' nofs il-lejl, Pawlu u Sila bdew jitolbu u jfaħru l-Alla bl-innijiet u l-ħabsin jisimgħuhom. F'daqqa waħda sar terremot hekk kbir li s-sisien tal-ħabs teżżu. Minnu fih il-bibien kollha nfetħu beraħ u nħall irbit ta' kulħadd. Kif l-assies tembaħ wara l-bibien tal-ħabs miftuħa beraħ, silet is-sejf u kien se jneħħi ħajtu bidejh għax stħajjel li l-ħabsin kienu ħarbu. Imma Pawlu qajjad bleħenoli u qallu: tagħmel ebda ħsara lilek innifsek għax aħna l-kol hawn. L-assies talab id-dawl, daħal jiġri u mriegħed bil-biża' nxteħed f'riġlejn Pawlu u Sila. Imbagħad ħareġhom barra u qalilhom: Sinjuri, x'għandi nagħmel biex insalva? Huma weġbuh: emmen fil-mulej Ġesu u ssalva int u l-familja tiegħek. U ħabbrulu l-kelma tal-mulej lilu u lil dawk kollha li kienu f'daru. Dak il-ħin stess bil-lejl l-assies ħadhom miegħu, ħasslilhom il-ġrieħi u bla telf ta' żmien tagħmetu u niesu kollha. Imbagħad tellaħħom id-dar tiegħu, għamlilhom mejda u feraħ man-nies kollha ta' daru talli kien emmen falla. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Mulej, il-leminija tiegħek issalvani. Mulej il-leminija tiegħek issalvani. Irrodlok ħajr mulej b'qalbi kollha għaliex inti smajt kliem fommi u quddiem l-Alla irrid nannilek b'wiċċi fl-art ninxteħed quddiem is-santwarju tiegħek. Mulej il-leminija tiegħek issalvani. Irrodlok ħajra t-tieba u l-fedeltà tiegħek għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattar li l-qawwa f'ruħi. Mulej il-leminija tiegħek issalvani. Il-leminija tiegħek issalvani. Il-mulej iżomm kelmtu miegħi. It-tjieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem
la titlaqx emili dejk. Mulej, il-leminija tiegħek issalvani. Nibatilkom l-Ispirtu tal-verità, jgħid il-mulej, u jwassalkom għall-verità kollha. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Issa sejjer għand dak li batni. U ħadd minnkom ma jistaqsini fejn sejjer. Imma għax għedtilkom dan, qalbkom imtliet bin-niket. Madankollu ngħidilkom is-sewwa. Jaqblilkom li jiena mmur. Għaliex jekk ma mmurx, id-difensur ma jiġix għandkom, imma jekk immur nibatulkom. U meta huwa jiġi, juri lid-dinja li għandha żball dwar id-dnub, il-ġustizzja u l-ġudizzju. Id-dnub filli huma ma jemnux fija. Il-ġustizzja filli jien sejjer għand il-missier u intom minnhom se tarawni iżjed. Il-ġudizzju filli l-prinċep ta' din id-dinja huwa ġa ikkundannat. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Nitnatfu minnu bietna. Dawn is-siltiet mill-Evanġelju ta' San Ġwan huma parti mid-diskors li San Ġwan jagħti, diskors twil li Ġesu jgħid qabel ma tibda l-passjoni tiegħu. Dak il-jum qaddis li aħna nafu bħala ħamis ix-xirka. U Ġesu qed jispjega lid-dixxipli tiegħu li hemm ukoll vantaġġi dak li se jiġri fuqu, ovvjament is-salvazzjoni tagħna. Imma din is-silta tal-Evanġelju titkellem ukoll dwar din l-opportunità ta' Ġesu li huwa jirritorna lejn il-missier ikun jista' jibgħat lid-difensur. Id-difensur huwa isem ieħor li Ġesu jagħti għall-Ispirtu Santu. Il-kelma bil-Griek hija paraklitu, l-Ispirtu paraklitu. Bil-Latin advocatus, dak li inti ssejjaħ biex ikun miegħek. Issejjaħlu advocatus. Huwa dak li jiddifendik, id-difensur, dak li jagħtik il-parir biex inti teħles minn min jixtieq jew wadbek il-ħabs jew jasrek. U jitkellem ukoll dwar l-effetti tal-mewt u l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Ir-rebħa fuq id-dinja hija rebħa ta' verità. Ġesu jitkellem dwar dnub, aħna ħafna drabi nitkażaw b'xulxin minħabba djufija tagħna, anke tagħna s-saċerdoti, minħabba dnubiet ta' djufija l-fraġilità tagħna. Imma Ġesu meta jitkellem fuq id-dnub li żjed radikali jgħid ma jemnux fija. Għaliex il-mulej jafna, il-mulej jaf minn xi aħna maġunin. Imma li inti ma tafdax, li ma temminx fih, dak huwa ħajt kbir li inti tallajt f'qalbek, f'ruħek u f'ħajtek. Jien sejjer għand il-missier u intom se tarawni iżjed. Ġesu din isejħilha ġustizzja, ma xi ġifieri. Kelma oħra l-ġustizzja
hija il-fedeltà. Ġesu se jgħaddi minn dan il-passaġġ minn din id-dinja għalant il-missier, passaġġ li għalih ifisser dbatija ħarxa, mewt tal-ikbar mistħija imdendel fuq salib. Imma mbagħad ilqgħu minn tiegħu mill-imwiet. Permezz ta' dan il-passaġġ, ta' din il-mogħdija, u qed juri l-fedeltà tiegħu, il-ġustizzja tiegħu quddiem il-missier. Il-ġudizzju jgħid il-prinċep ta' din id-dinja, ix-xitan, ġiġa kkundannat. L-ewwel għaliex meta anġlu jieħu deċiżjoni għaliex huwa spirtu, hija deċiżjoni li torbtu. Aħna d-deċiżjonijiet tagħna mhumiex perfetti, tant hemm kondizzjonamenti, tant hemm sitwazzjonijiet li ineħħu ħafna mill-gravità ta' dak li nwettqu. Imma fl-anġli mhux hekk. Infatti Ġesu stess jgħid l-infern ġie maħluq għal Satana u l-anġli tiegħu. Ħalqu Alla għaliex huma rrifjutaw li joqogħdu għal min ħalaqhom. U l-prinċep ta' din id-dinja jgħallem lid-dinja is-supervja, il-gidba, il-mibeda, l-għejra. Għaliex? Għaliex dan kollu? Għax Alla ħalaqna ġbija tiegħu, Satana, tant jobodu l-Alla li ma jistax ma jobodx il-bnedmin, għax il-bnedmin huwa ġbija ta' Alla. Immaġina, inti tħobb persuna u għandek ritratt tagħha, għalik ir-ritratt ta' dik il-persuna huwa għażiż, iġbija ta' dik il-persuna hija għażiża għalik. U hekk ukoll il-bniedem huwa ġbija ta' Alla. U min jobot il-Alla, jobot il-bniedem, għax il-bniedem ġbija ta' Alla. Sa ħafna drabi aħna jisna ritratt ta' Alla kultant imgerfex, kultant ikollu naqra bżonn Photoshop, ritratt naqra imgeżwer mhux ħażin. Imma Alla bil-ħina tiegħu din ġbija li ħalaqu stess iħenna liha u jġiba sabiħa. Aħna nixxenqu biex ngħixu taħt id-del ta' dan id-difensur li Ġesu għalanna permezz ta' din il-mogħdija tiegħu mill-ħajja, l-mewt u l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Aħna nixxenqu għall-Ispiritu Santu nitolbuh biex iġbija ta' Alla fina tkun dejjem sabiħa. Li min jiltaqa' magħna jgħid veru bniedem dajjef, veru bniedem midneb imxandar, imma huwa ġbija ta' Alla. Ejjew nitolbu l-Mulej biex u li ħalaqna fuq iġbija tiegħu iżomm fina din iġbija sabiħa, ġbija ta' mħabba, ġbija ta' modrija, ta' ħniena, ta' solidarjetà. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal Papa Franġisku, għalina l-isfijiet għas-saċerdoti, għad-djakni, biex il-Mulej mhux biss iħenna lina, imma jagħmilna tassew ħbieb tal-Evanġelju. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu lill-Mulej biex ibiet minna il-mibeda l-xulxin li hija mibeda anki għalih. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal-morda kollha tagħna b'mod speċjali dawk mill-quta mill-pandemija. Nitolbu l-Alla d-don tal-fejqan. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal-ħutna li mietu f'dawn l-aħħar sigħat, f'dawn l-aħħar ġranet madwar id-dinja kollha. Biex int Mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. L-interċessjoni ta' Sittna Marija nitolbuk Mulej tilqa' t-talb tagħna.
u tatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina mulej li dawn il-misteri tal-għajt jaqanqluna dejjem ħalli nrodulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew. Mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. Waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna. Sar għalina l-qassis, l-artal u l-ħaruf. Għalih f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smowiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smowiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġerat il-ħajr. Tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arrus tagħha San Ġusepp, mal-Appostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Li fallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobbżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm għaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejha.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li biha ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għall-lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lillah. Nofru dan ir-rużarju għas-saċerdoti kollha. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru min tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum frilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flaġellaw. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat b'kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina medinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina medinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina medinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina medinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina medinbin issa u fis-sija tal-mewtana Li Amen. malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina medinbin issa u fis-sija tal-mewtana Li Amen. malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina medinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina medinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-raba misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina medinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina medinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina medinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina medinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina medinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina medinbin issa u fis-sija tal-mewtana Li Amen. malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina medinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina medinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina medinbin issa u fis-sija tal-mewtana Li Amen. malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina medinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li intu fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja Li Amen. malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina medinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana slima għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek li tniedu aħna li nibku nolfqu f'dan l-wiet ta' dmuħ. Eja mela avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgħidha fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom o mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qatt talb-tagħna, Kristu il-qatt talb-tagħna. Missier eternalla, Enna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, enna lina, Spiritu qaddis Alla, enna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, enna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żiet safja, itlob għalina, Om li żiet nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-paririt tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewkba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina,
faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddissin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. enna lina, Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija Dem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. San Ġusepp ta' qalb safja, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani. itlob għalina, Intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu lill-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu,
Imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Imbierek l-Ispiritu Santu, Paraklitu. Imbierka kbirom Malla Marija Santissima. Imbierka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha. Imbierek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbierek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Ir-Rużarju u l-Barka Sagramentali wasluna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Nhar is-Sibt li ġej, 15 ta' Mejju, il-Knisja f'Malta se jkollha żewġ djakni ġodda. Il-quddiesa tal-ordinazzjoni djakonali immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna se tixxandar fuq TVM2, Knisja.mt u newsbook.com.mt fid-9 ta' filgħodu. Matul din il-ġimgħa inżommu lil dawn iż-żewġ seminaristi fit-talb tagħna. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew inkella permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Inselmilkom.